L-Arusa huwa dram ta' Giuseppe Diacono, huwa xogħol pjuttost differenti mix-xogħlijiet l-oħrajn tiegħu. Diacono huwa magħruf l-aktar bħala drammaturgu realista. Mentri hawnhekk għandna xogħol illi hu stess jissottotitolah dram mistiku. U allura li qegħdin nitkellmu fuq dram mistiku qegħdin nitkellmu fuq xogħol poetiku ħafna kif fil-fattu. Fil-110 anniversarju minn twelidu u 20 sena mill-mewt ta' Giuseppe Diacono, Teatru Malta f'kollaborazzjoni ma' Heritage Malta u Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali se jtellaw id-dram L-Arusa. Il-dram jiċċentra fuq din il-mara, Wistina, illi illum qegħdin narawha soru f'monasteru. Però l-istorja tagħha tmur lura, nsiru nafu waqt id-diskors illi din kellha relazzjoni ta' mħabba ma' raġel, ma' ġuvni, li sfortunatament din ir-relazzjoni tispiċċa ħesrem wara inċident fatali illi seħħ waqt illi dawn iż-żewġ maħbubin kienu sempliċiment qed jippassiġġaw ħdejn il-baħar. L-inċident fatali illi seħħ jibqa' isus wara din il-mara, jibqa' jitturmenta u dak it-turment iwassala biex issib is-serħan spiritwali appuntu f'dan il-monasteru. Madankollu għalkemm hi tipprova bl-almu kollu tagħha illi tissaffa minn dan it-turment, il-weġa, it-trauma ta' dak illi ġara jibqgħu jiġru warajha tul ħajjitha kollha. L-esperjenza ta' dal-karattru hija waħda differenti, ngħidu hekk. Hija differenti għaliex il-karattru ta' Sor Wistina huwa karattru li ma tintaqax miegħu fil-ħajja ta' kuljum normalment għaliex huwa karattru partikolari ħafna, però fl-istess ħin huwa karattru li lanqas ma tintaqa' miegħu fi plays. Kien karattru illi l-ewwel nett interessani ħafna għaliex xtaqt illi xi darba nagħmel dat tip ta' karattru. Huwa karattru illi tkellimna ħafna fuqu mad-direttur u bejnietna bħala cast. Għandi cast illi huwa tajjeb ħafna, huwa cast sabiħ immens, qed nieħu vera gost naħdem miegħu. Però minħabba illi hemm karattri vera partikolari f'din il-play, qed ngħinu lil xulxin nibnu l-karattru. Mhuwiex l-iktar dram magħruf tiegħu, imma huwa l-aktar dram li bħala direttur u bħala l-bniedem li adatta dram seta' jtini aktar lok ta' esperimentazzjoni teatrali aktar minn xejn. Huwa dram illi minħabba li huwa nieqes mill-intervent ta' drammaturgu nnifsu tani aktar libertà li nesperimenta, aktar libertà illi bażikament nieħu id-dram anka forsi f'destinazzjoni differenti minn dawk illi Diacono nnifsu kellu oriġinarjament.